Is-Sindku Laburista tal-Gżira akkuża lill partit tiegħu stess li tradixxa l-prinċipji soċjalisti tiegħu għaliex il-Gvern irid jibqa' għaddej bil-proġett li jdawwar ġnien pubbliku fi stazzjon tal-petrol. Fuq il-midja soċjali is-Sindku Konrad Borġmanxe kritika b'mod qawwi lill-President tal-Partit Laburista Ramon Attard li qed tirrappreżenta lill-Awtorità tal-Artijiet f'każ fil-qorti fejn il-Kunsill Lokali tal-Gżira sfida l-pjan li hemm biex titmexxa l-pompa tal-petrol ta' Manuel Island għal ġnien il-Kunsill tal-Ewropa. Pjan li għandu l-approvazzjoni tal-Awtorità tal-Artijiet kif ukoll tal-Awtorità tal-Ippjanar u li se jfisser li n-nies tal-Gżira se jitilfu d-gawdija ta' dan il-ġnien pubbliku. Borġmanxe insista li hu qiegħed jiġġieled biex l-art tkun biss għall-użu tal-poplu u ma tinqeridx għal ħniżrija ta' ħaddieħor. U hawn attakka b'mod dirett lill-Partit Laburista fejn qal illi huwa inkonċepibbli li partit suppost soċjalista ma jagħtix priorità serja lill-ambjent, dikjarazzjoni li turi biċ-ċar kemm il-Partit Laburista jinsab maqsum fuq din it-tema minkejja dak kollu li ilha tirrepeti u tipprietka Ramona Attard fl-aħħar ġimgħat. Jekk issaqsini d-domanda il-Partit Laburista maqut, jiena ngħidlek iva. Borġmanxe qal li hu qiegħed jiġi attakkat mill-Partit Laburista, il-partit tiegħu stess, minħabba l-pożizzjoni li ħa fuq din il-kwistjoni tal-ġnien u jinsab imbellaħ kif xi ħadd jista' jasal jagħmel dan biex jinqedaq hu jew xi negozjant. Jekk issaqsini d-domanda il-Partit Laburista maqut, jiena ngħidlek iva. Is-Sindku Laburista żvela wkoll kif kien hemm Ministru li qallu li qiegħed jaqla l-inkwiet fuq dan il-ġnien u spjega li dan huwa biss kliem frott tal-injoranza. Fil-post li tefa' fuq Facebook huwa esprima b'saħħa r-rabja tiegħu lejn il-Gvern Laburista hekk kif wara 7 snin jaħdem favur il-prinċipji soċjalisti, il-membri Laburisti qegħdin jgħidu li hu qiegħed jitradixxi l-Gvern, meta fil-fatt huwa l-Gvern li qed jitradixxi lill-poplu Malti. Il-kunsillieri lokali tal-Partit Nazzjonalista fil-Gżira min-naħa tagħhom kienu dejjem kruċjali biex dan il-ġnien baqa' jiġi amministrat għal aktar minn 20 sena. U għalhekk anke huma qed jopponu l-mod li bih il-Gvern irid li medda ta' aktar minn 900 metru kwadru ta' art ma tibqax parti minn dan il-ġnien.